Fis-sensiela Qarib il-Malti ser tisimgħu l-ewwel silta mir-rumanz Id-dinja rota, rumanz storiku Malti ta' Giuseppe Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Insalmilkom u nilqakom għall-ewwel episodju tar-rumanz Id-dinja rota, rumanz storiku Malti tal-professur Giuseppe Gallia. Lejlet il-għid tal-aħħar sena tal-kavallieri f'Malta, ix-xemx niżlet u daħal il-lejl. Kif sar minn dejjem ta' dejjem u kif jibqa' jsir sakemm jieqaf fit-tidwir bla għeda tal-ħlejjaq fil-beraħ tas-smewiet. Wara li nfirex id-dlam, li għatta li bliet u l-irħula, il-ħajja biżla u ħabrika refet mix-xogħol tal-jum. Imma ma waqfitx mir-ritmu tagħha. Il-ħajja hi sensiela ta' ġrajja li jissetqu minn ħin għal ieħor fil-milja ta' żmien. Ġrajja ta' ferħ, ġrajja ta' niket, ġrajja li jolqtu lil ftit nies, ġrajja li anqlu l-kotra, kollha midmumin bejniethom u kollha imnislin minn seta misterjuża. Għalhekk, wara li d-dawl tal-jum jinbidel fid-dlam tal-lejl, il-ħajja ma tiqafx u ma tintelifx f'nasa ħelwa, iżda tibqa' ħarkiena u medija fi ġrajiet mhux inqas importanti minn dawk illi jsiru fid-dawl ta' binar. Fil-lejla li semmejna, ġraw bosta ħwejjeġ fil-gżira tagħna, imma tnejn minnhom taw bidu għan-nisġa ta' dan ir-rumanz li qegħdin naqraw. Iż-żewġ ġrajja kienu ballu fil-belt u mewt ta' missier ta' familja fraħal. Il-ballu ingħata fil-palazz ta' Parisio, waħda mill-akbar u mill-isbaħ djar tal-belt. Il-ġmiel u s-simetrija tal-palazz minn barra huma xieda tal-għana, tiżjin, kobor u tqassim tiegħu minn ġewwa. Swali għolin, kuruturi wasajn, turġien ħfief, loġoġ imdawlin, skulturi u irħamijiet, kull fejn wieħed idawwar għajneh. Is-swali kbar miksim b'damask u mamrin b'mobli tal-kewba ġews jew ebanu kienu mdawlin minn linef tal-kristall ta' Venezja u brazzi indurati imwaħlin mal-ħitan. Kien hemm pultruni u siġġijiet tal-bellus jew tal-ġild, imwejjed mobbijin bil-fidet, tapiti tal-Persja, rotob ishom dar ta' naġa u pavaljuni u purtieri tal-imbrukkat. Fl-irkejjen u fuq l-imwejjed kien hemm vażuni kbar tal-Majolka, mimlijin biħdan ta' wart li bifwieħtu kien jimla l-arja. Id-dawl tal-linfi, tal-brazzi u tal-kandilabri kienu jisawru bħal dija mżewqa bil-wien tal-fjuri illi kienet tpaxxi l-għajnejn fil-waqt il-rieħa tal-wart, il-fwieħa tad-dami u tal-inċens jikwi fil-baċili kienu jidħlu fl-imnifsejn u jaxqu l-qlub. Dawl u dija, fwieħa u ġmiel kienu jitferxu f'kullu rokna ta' dak il-palazz, jimlew l-qlub bil-għena, inislu dbissima fuq ix-xuftejn u xaħxħu ruħ il-mistednin. Sa minn fil-għaxija u dim il-palazz kienu nġabru ħafna nies kurjużi biex jaraw il-mistednin daħlin għal-ballu. U kien hemm tassew x'wieħed jara. Kull naħa tal-bieb imwaħlin mal-ħajt kien hemm brazzi tal-ħadid bil-banijiet jixalu fihom biex idawlu t-triq. Il-ħġieġ ta' twieqi kien ileq qisu pjanċi mikwijin. Mal-gallerija kienet imdendla fal-drappa ta' damask aħmar u fuq iċ-ċent tal-bejt kien hemm ringiela f'jakli bin-nar iħeġġeġ fihom. Quddiem id-dħul tal-palazz kien miksib weraq tal-iklien u tal-liedna u żewġ tirġiel, parrokki u livrija,
kienu waqfin jistennew jaslu l-kalessi biex jiftħu l-bib, iniżlu l-istaffi u jgħinu l-mistednin jinżlu. Il-kalessi kienu qegħdin jaslu wieħed wara l-ieħor. Ma' kull kaless kien hemm żewġ tirġiel. Il-burdnar isuq il-bima u jiġri ma' ġenb il-lasta tal-lemin u x-xrik bidu l-waħda iżomm ban jixħal u bl-oħra imqabbad mal-lasta ta' xellug. Mal-mistednin kienu jinżlu mill-kaless, kien iqum bħal fost in-nies ħarsu illi kienu jistaġbu bil-ġmiel tan-nisa, bil-ħarir u l-bitzilla tal-bieshom, bid-dabijiet ta' fuqhom, bil-bixra ta' gwirija tal-irġiel, bl-uniformi jew bil-kostumi tagħhom, kollha lwien u mbrukkat u xwabel u buttuni laqgħu. Kultant kien jasal xi kavallier waħdu riekeb fuq iż-żiemel illi qabel ma jieqaf quddiem il-bieb tal-palazz jola fuq saqaħ ta' wara u n-nies malajr jitferxu, jersqu lura u jħallu roqa madwar iż-żiemel. Imbagħad imur wieħed mill-irġiel tal-livrija, jaqbad iż-żiemel mit-tastiera, itabtablu fuqhom u biex iżommu ġwejjed sakemm jinżel il-kavallier illi jitlaq ir-riedni f'idejn ix-xriek biex isuq iż-żiemel għall-istalel illi kienu fil-ġenb tal-palazz. F'ras it-taraġ kienu waqfin is-sidien tal-palazz, is-Sur Pawl Parisio u s-Sinjura Parisio, u magħhom is-Sinjura Bettina Dorell, oħt is-Sinjura Parisio. Is-Sinjura Bettina kienet tgħix ma' oħta fil-palazz u kienet qisha sitta ġew, kienet mara imżejna bi ġmiel u għana, dan u ħeġġa, għalkemm ma kienetx żagħżugħa, xufteha kienu għadhom mimlijin u mbismin, ħaddeha imlewmin, għajneha jilmaw u wiċċha imdawwal bdija ta' għena. Kella sura ta' tfajla mimlija ħeġġa u ħrara għal-milja tal-ħajja. Is-Sinjura Bettina kienet mara illi tinażel fost ħafna nies, twila, sabiħa, ħafifa, tħulija, taf tmur ma' kulħadd. Kella għalu dennu fuq kollox kienet taf xi trott il-ħajja. Kienet monija bil-ġid u r-risq, imma ma kienitx xebana mill-ġibdiet tad-dinja. Kienet mara ta' ambizzjoni kbira, xewqita illi tidher u li tikseb seta' u qawwa. Għalhekk moħħa kien dejjem imberren biex tindies u tagħmilha ma' min ikun fuq ir-rieħ. Dak kien żmien li jaqbel ħafna għal min hu ambizzjuż jew ħawwadi. Kien żmien ta' taqlib kbir fid-dinja. Min-naħa ta' Franza kienet ġejja fewġa qawwija illi ċaqalqet il-qagħda ta' mijiet ta' snin. Kien hawn fil-gżira tagħna tqanqila fil-ħajja ta' kuljum u fost il-poplu tnislet xewqa għat-tibdil u qamet ħrara għal-ħelsien. Tibdil u ħelsien huma żewġ ħwejjeġ illi minn dejjem xelu moħħ il-bniedem biex rara ta' tama. Il-kotra dejjem tistenna illi jasal żmien ir-risq u bla ma tqis dejjem timxi wara min iweda l-għana u jwebbilha bi gwadan kbir. Hekk ġara f'Malta tal-luq is-seklu 18. In-nies kienu ilhom ma' 300 sena taħt il-ħakma tal-Kavallieri ta' San Ġwan. Kienet ħakma ibsa u xi drabi ħarxa wkoll. Imma kellha t-tajjeb tagħha għax għall-inqas Malta kienet maduda bħal nazzjon għaliha, indipendenti minn kulħadd. Matul iż-żmien li l-Kavallieri damu f'Malta, ftit daħlu taqlib jew tibdil fil-gvern tagħhom u fuq kollox żammew ruhom għalihom mill-poplu. Tant illi meta wasal żmien it-twajjir, il-kotra kienet mifruda mill-ħakkiema tagħha u fuq kollox
kienet imxewxa mill-aħbarijiet tal-għaġeb illi kienu dikment jaslu mill-Ewropa, l-aktar minn Franza. Madana kollu, ix-xejra talu is-seklu 18 ma kienet taqbel xejn ma l-iskop illi għalih kien inħoloq l-ordni. Dan kien twaqqaf 5 sekli qabel, bil-ħsieb illi jgħin lill-Pellegrini huma usejrin il-qabar ta' Kristu f'Ġerusalemm. Jaħarishom mill-edewwa, jiftilhom djar fejn jistrieħu u sptarijiet fejn isibu min idewwihom u jfejjaqhom mill-mard. Sakemm Ġerusalemm kienet fidejn l-insara u sakemm is-saltna nisranija damet taħkem fl-art imqazza, eluf u eluf ta' fedili kienu jterqu minn kull naħa tal-Ewropa lejn il-qabar ta' Kristu. Kienu jdumu bosta xhur fis-safar tagħhom, ħafna drabi ibatu l-ġuħ jew għajjenin jew migdudin mill-mart, dejjem bil-biża' li jaħbtu għalihom il-ħallilin jew il-misilmin u jħalluhom midrubin jew miġruħin, jew ukoll ikarkruhom il-sira. F'dak it-tiġrib u l-għawġ kollu, il-kavallieri kienu sejf u tarka tal-Pellegrini u l-ħtieġa tagħhom kienet tinħass tant kbira illi d-dinja ma kienetx tista' tgħaddi mingħajrhom. Imbagħad, meta r-Renju Latin intemm minn Ġerusalemm, il-kavallieri sabu ruħhom maqtuwajn mill-belt imqazza. Iżda huma fetħu oqsma ġodda l-ħidma tagħhom, ħadu l-armi f'idejhom u bħala gwerrieri ta' Kristu qabdu ġlieda bla għeda kontra s-segwaċi ta' Maomettu fuq l-art u fuq il-baħar. Imma aktar ma jgħaddi żmien, aktar in-nazzjonijiet bdew jersqu lejn xulxin. U n-nies bdew jifhmu kemm jiswew il-ftehim u l-ħbiberija ta' bejniethom. Il-ftehim u l-ħbiberija huma l-aqwa mezz illi jmewwet u jxejjen il-qilla tal-gwerra. Huma li n-nazzjonijiet bdew jiftehmu bejniethom. Lill-kavallieri naqashom il-kamp għall-ħidma tagħhom. U meta taffiet il-mibeda bejn l-insara u l-misilmin, dawk is-soldati ta' Kristu waqgħu fi bruda u tilfu kull ħrara għal ħajja ta' sagrifiċċju. Bdew jinġibdu wara tlellix tal-ħajja u jinbarmu mat-taqlib tal-politika. Hekk, meta waslet it-tempesta ta' Rivoluzzjoni Franċiża, l-ordni tal-Kavallieri ta' Malta kien qisu dgħajsa fil-maltemp blaqluh u bla tmum. Min barra l-ordni kien jidher sħiħ u qawwi, imma minn ġewwa kien fieraħ u merri. U bħalma l-asafar jinġabru madwar rummiena mixquqa jinaqru snin ħomor u misjurin, hekk madwar il-qalba tal-ordni għajjen indes u nies ħawadin u makakki biex ikunu fil-qrib ma li l-ordni jibda jmajna u jġarraf. Aktar ma beda joqrob it-tmiem, aktar l-ordni kien medi fit-tlellix u l-fruħa. U bħalma l-ħuġġieġa aktar tixal bdawl qawwi, aktar ma n-nar jikkonsma l-ħatab. Hekk l-ordni fl-aħħar snin tiegħu f'Malta intefa' f'xejra ta' gburija u dberbieq tal-ġenn. Il-kavallieri kienu bl-imħatra min l-aktar jagħmilha ta' kbir u setani u għani, intrefaw mill-poplu u nqataw mill-ħajja ta' kuljum u tawa għad-divertiment bil-għama. Fil-bereċ u l-palazzi tal-belt, fil-villa u djar tal-kampanja, kienu dlong kisiru ballijiet, banketti u laqat ta' tgawdija bil-ħela u bl-araj. Il-ballu fil-palazz ta' Parisja ma kienx jagħmel għajb lil bost oħra illi dik il-ħabta kienu jsiru f'palazzi oħra tal-Onja Maltin. Marru għal dak il-ballu l-ola kavallieri, l-aqwa nobli, l-aħjar nies, kull min kien xi ħaġa der hemm mas-sieħba tiegħu. Is-swali kienu mimlijin bil-mistednin, kulħadd jiddandan u juri ruħu, min jiċċaċra, min jixrob, min jisfen, min ħares minn taħt u min jitbissem, mhux għax qalbu mimlija bil-għena, iżda għax jixtieq jiġbed lil xi ħadd leħ. Tfaqqih ta' daħ, timbix, sklamazzjonijiet,
kliem ta' ħajru ferħ, ċek ta' tazzit, karkir ta' riġlejn, jisfnu fuq il-qija tal-parke, tħaxwix ta' dbielet, kienu jqajmu geġwiġija, li msieħba mad-daq tal-orkestra, kienet tinfirax mal-palazz kollu, u tnissel f'kull min kienem, ħajra għal-ferħ u għad-gawdija. Meta kienu għoddom waslu l-mistednin kollha, daħlu l-komendatur Bosredon u kavallier ieħor miegħu, illi xaħtu l-mantell u l-kappell fidejn żewġ għaddejja u talaw it-taraġ bil-ħeffa ishom kienu ta' ġewwa f'dak il-palazz. Il-maġġordomu illi kienu jieqaf fil-liwja tat-taraġ bil-baklu fidu għajjat isem il-komendatur u minnu fih dar lejn il-kavallier l-ieħor biex jistaqsih x'ismu. Iżda s-Sinjura Bettina malli rat iż-żewġ kavallieri inqalat minn maġemb oħta u marret fuqhom biħrara kbira u laqathom bil-ferħ u resqithom lejn is-Sur Parisio u s-Sinjura tiegħu. Sit il-palazz għalilhom illi kien ġieħ għalih illi joġobhom jonoraw il-ballu tiegħu, imma billi dak il-ħin kienu waslu mistednin oħrajn, is-Sinjura Bettina ħadet iż-żewġ kavallieri u ħelu resqithom lejn kurutur fejn ma tantx kien hemm rassa ta' mistednin. Hawn ħafna minn tagħna. Staqsa l-komendatur Bosredon minn taħt l-ilsien. Hawn xi 4 ġmielhom. Kemm se jieħu pjaċir jiltaqgħu maċ-ċittadina bo? Wieġbet is-Sinjura Bettina. Imma billi dak il-ħin resqu xi 4 dami jiċċaċraw bejniethom u jħarsu minn wara l-imriewaħ. Żidet tajt bleħenoli. Sur komendatur, nittama li l-lejla tibqa' magħna sal-aħħar tal-festa? U reġgħet resqet lejn is-Sinjur u s-Sinjura Parisio biex tilqa' magħhom il-mistednin illi kienu għadhom jaslu. Dawk il-mistednin minn tagħna illi staqsa lihom il-komendatur Bosredon kienu nies mixtieqin jaraw bidla fil-gvern ta' Malta. Xi wħud minnhom kienu momija mill-femiet ġodda illi tnislu fi Franza wara r-Revoluzzjoni, oħrajn kienu mitlufin wara l-glorja ta' Napoljun u bosta kienu jittamaw illi tmiem tal-kavallieri f'Malta jisfa taġid lil din il-gżira. Dawk in-nies il-koll flimkien kienu jinaqdu f'konfoffa illi mejjuna mix-xejriet ta' dak iż-żmien u mill-ġibdiet ġodda fost il-ġnus sabet art għammiela fejn trabbi l-arroq tagħha. Meta l-festa kienet fl-aqwa tagħha u l-mistednin kienu f'telfa ta' xorb, sfin u divertiment, xi 4 minnhom infirdu mill-bqija u minn taħt il-taħt telaw wieħed f'kamra li ħdejn il-bejt. Kienu jidru li huma nies ta' qata waħda u ta' fehma waħda għax kollha laqgħu lil xulxin bi ħbiberija kbira, imma għalkemm ferħu b'xulxin sammew bħal sikta bejniethom u kellhom għajnejhom iżebġu l-ħin kollu lejn il-bieb biex jaraw min jidħol. Wara ftit daħal il-komendatur Bosredon u minnu fih l-oħrajn daru miegħu. Dak li ġibt, minnu dak li ġibt? Staqsew xi 2. Daka iċ-ċittadin Abo. Għadu kemm jasal minn Franza. Ta' min jafda? Rid ikun jaf wieħed minn dawk tal-laqa. Abo ġej minn Pariġi. Batu Napoljun biex jara l-qada f'Malta kif inhi u biex iwitti triq għal-miġja tal-armata tal-Orjent jitqaċċat il-ponot ta' slaleb bojod. Żied ieħor biex idaħħaq. Dak il-waqt infetaħ il-bieb u deret is-Sinjura Bettina msieħba maċ-ċittadin Abo. Dan baqa' dieħel fil-waqt il-Sinjura ħarset lura bil-ħatfa. Imbagħad daħlet bil-għaġla u tebqet il-bieb warajha. Dawk tal-laqa għadu bil-qeda madwar is-Sinjura Bettina, illi minnu fih għarfithom min kien iċ-ċittadin Abo u għaliex kien ġie Malta. Imbagħad dak il-Franċiż beda
jitkellem. Qabel ma tlaqt minn Pariġi Qal Abo. tkellimt ma Talleyrand Perigord u ma Napoleon ukoll. It-tnejn qablu illi Malta ma tistax tibqa' taħt il-kavallieri illi ma jdumhux ma jaqgħu fix-xejn. Jaħtieġ li din il-gżira tmur taħt Franza. Fil-pjan tal-gwerra li mħejja Napoleon din il-gżira hi maduda bħala qofol tar-rebħa u mistennija illi tkun l-ewwel glorja illi tikseb l-armata tagħna meta tiknes il-Mediterran minn Golf tal-Jun sad-delta tan-Nil. Iżda biex it-tieħ ta' Napoleon iseħħ aktar bla tfixkil, jaħtieġ illi jkollna madwarna nies qalbina u ħabrika, nies illi jafu jħadmu moħħhom u jinqalgħu biex jiġbdu l-kotra għal-wagħajna. Jekk ikunu mnisli mill-kotra, aħjar u aħjar. Bħalma tafu, ir-Revoluzzjoni Franċiża li fetħet it-triq għal-konsolat ta' Napoleon qabdet fost il-poplu baxx. Intom tafu wkoll il-ġeneral tagħna joħobb jgħin lil min jaqdih tajjeb u lil min għandu ħraħa il-jola u jagħmel isem b'ħiltu. U jaf illi f'din il-gżira hawn żgħażagħ mimlijin ħeġġa u mnebħin mitħabit libertà, egalité, fraternité. Ħabet li qiegħed iwieżen id-dinja tal-lum. Laqwa tnejn fuq dawk iż-żgħażagħ huma Ċensu Barbara u Michel Anton Vassalli. Qal wieħed minn dawk tal-laqa. Iċ-ċittadin Abo ħares lejn is-Sinjura Bettina u staqsija. Barbara u Vassalli huma ħbieb tagħna? Nafhom ħafna u naf sewwa kif huma jaħsbuha. It-tnejn jaqblu mal-femiħet tagħna u xtaqu jxerduhom fil-gżira. Fuq hekk kisruha mal-Gran-Mastru. Ġibdu fuqhom il-qilla tal-ordni u issa jinsabu f'qiegħ il-ħabs. Qalet is-Sinjura. Dawk it-tnejn jistgħu jkunu ta' għajnuna kbira meta s-soldati tagħna jinxtaħt fuq din il-gżira u Napoleon jieħu l-ħakma f'ideh. Qal is-Sur Pousselier, wieħed minni kienu jikkonfoffaw f'dik il-kamra. Kif nagħmlu biex noħorġuhom mill-ħabs? Kif nagħmlu? Staqsa Abo fil-waqt illi ġerrajneħ fuq dawk illi kienu miġburin madwaru. Għal dik il-mistoqsija kien hemm min kemmex moħħu. Kien hemm min ġabar xufteħ, imma ħadd ma nissenkel ma jew wara li kellu xi parir xjati. Iċ-ċittadin Abo der illi kellu xewqa u ħrara kbira biex jaħles lil dawk iż-żewġ żgħażagħ mill-ħabs. Olla rasu u qaleb għajneħ lejn is-saqaf u fil-waqt li bidu xellugija ħafen il-maqbad tax-xabla illi kellu mdendla ma' qaddu u bil-leminija beda jmelles il-ħitu u tkellem bil-qajla u minn taħt il-sien Pariġi irnexxielna niftħu baraħ il-bibien ta' Bastilja. Hawn ma nsibux min ibexxa il-bibien ta' Sant'Elmo. Ħadd minn dawk illi kienu hemm ma wera l-inqas ħajra li jmitt ideh biex bexxa il-bibien ta' Sant'Elmo. Walkemm kollha deru li xtaqu jgħidu xi ħaġa, iżda ħadd minnhom ma sab xi jgħid u raġa' waqa' skiet. Meta rat hekk, is-Sinjura Bettina tħarket, ħadet nifs qawwi u għolliet ida fuq moħħa bħal min jaddilu ħsieb minn rasu. Dawk tal-konfoffa dawru għajnejhom bil-ħeffa lejn is-Sinjura u stennew bid-dewa li jisimgħu dak illi kienet sejra tgħidilhom. Fost il-mistennien
Illejla għandna l-kavallier bl-aka. Qalet is-Sinjura bit-bissima fuq xufteha. Il-kmandant ta' Sant'Elmo? Żiet il-kap ta' Mażon bil-ħeffa fil-waqt illi rasaq lejn is-Sinjura. Il-kavallier bl-aka minn fuq behen nifsu. Isu pagu. Is-soktat tajt is-Sinjura Bettina b'nofs daħka. U jħab jiftaħar u jgħid illi għandu seta kbira. Għajem jħaqqak li l-kelma tiegħu ma jiksirħat. Qal il-kommendatur Bosredhom. Taħseb illi blaka jista' jaqdina? Staqsa ċittadina bo l-Sinjura Bettina. Għandi xi ħaġa illi jekk nieħdu bil-ħlewa u nonfħu naqla minn għandu dak illi rrid. Taħseb hekk? Taħseb hekk? Staqsew xi wħud għalenija. Ħalluh biħsibi. Ħalluh biħsibi. Arawni, sejra nsibu. Qalet dik is-Sinjura bleħen sħiħ illi jixħet rieda qawwija. Iċ-ċittadina bo qarra swiċċu għax derlu illi s-Sinjura ma kellix tindaħal għal biċċa xogħol bħal dik, imma redet torihom kemm tinqala u kemm issarraf lil dawk il-ħafna rġiel kollhom għerq u ħżunija u bla telf ta' żmien bexqet kemm il-bieb tal-kamra tat daqqa ta' għajn u mal-rat illi ma kien hemm ħadd fil-kuritur ħarġet bil-għaġla mill-kamra u tabqet il-bieb warajha. Allum se nieqaf hawn, sa ma nerġgħu niltaqgħu, islim. Għadkom kemm smajtu l-ewwel silta mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.